Il-lejli tajb il-min jgħat kollegat u il-min eventualment jarana fuq YouTube jew fuq Facebook. Jgħat fil-kumpanija eccellenti tal-avukat Edric Micallef Figallo u jina Dr. Giancarlo Soler, jina tabib tal-familja u tabib tal-medicina tax-xogħol. U l-lum se nitkellmu fuq il-liġi l-ġdida tal-interventi waqt it-tqala. Nirringrazzjak tal-kumment dwar l-eccellenti, eccetera. Il-pjaċir huwa tiegħi nirringrazzja lil PM News tal-li stidnu lili u stidnu lilek biex nagħmlu dan il-programm flimkien. Jiena avukat illi nipprattika għal dawn l-aħħar 11 sena. Fost ix-xogħol tiegħi nabbozza wkoll liġijiet kemm il-darba milta u għadni għaddej fuqhom jiġifieri. Avukat in ġenerali, jiġifieri m'għandix xi forma ta' teknikament qas nistgħu ngħidu li aħna nispeċjalizzaw f'xi ħaġa suppost, jiġifieri diki li nipprattikaw li għamilna nistgħu ngħidu. Iva. Ma nafx kif għandna nibdew forsi nġestixxu l-programm. Jiena ovvjament napologizza li ħafna bid-diskussjoni se tkun teknika. Jiena ħannippruvaw kemm jista' jkun li nispjegaw strada faċendo, ġifieri nispjegaw x'inhu jiġri, però rridu nidħlu f'teknikalità. U r-raġuni hija ċara għaliex hemm ħafna miżinformazzjoni hemm barra fuq il-liġi ġdida li ħarġet. Mela ejja nibdew forsi preambolu jekk tħallini. Mela dan kollu ġara. Kien hemm ovvjament build-up fuq numru ta' snin li għaddew gruppi li qed jippuxxjaw biex l-abort jidħol f'Malta. U dana kienu qed jiġġustifikaw dan li jekk inti l-abort ma jidħolx, l-abort huwa dritt fundamentali tal-mara. U aħna rajna dal-aħħar li sew min-naħa tal-Qorti Suprema Amerikana u sew min-naħa tal-Qorti Ewropea le l-abort mhuwiex dritt il-Qorti Ewropea ta' drittijiet tal-bniedem. Mela għandna iż-żewġ ejja ngħidu stilel fil-każ ta' bħala l-ogħla livell ta' espressjoni legali, l-ogħla livell ta' ġudizzju qed jgħid le mhux vera li l-abort huwa dritt fundamentali tal-bniedem. Sfortunatament kien hemm deċiżjoni fis-sittinijiet fl-Amerika, deċiżjoni ħażina li qalet li l-abort huwa dritt fundamentali tan-nisa u dan it-triggerja ċertu tibdiliet mad-dinja. Waħda minnhom kienet li xi pajjiżi daħluha dejjem bl-istess skuża u dejjem ġiet abbużata. Mela, ħanġibu l-eżempju tal-każ reċenti, min issa nsemmi l-persuna ma rridx nittella l-qorti, però ġiet mara Amerikana, Malta. Dil-mara Amerikana kienet ma' persuna li l-ewwel il-gazzetti qalu kien ir-raġel tagħha u mbagħad ħareġ li kien ir-raġel ta' xi ħadd ieħor. U dawn it-tnejn min-nies ġew Malta waqt li kienet ilha fil-minalija fit-tieni trimestri ġifieri wara 3 xhur ta' tqala, però kienet għada li t-tarbija ma tistax titwieled għax illum meta tarbija titwieled toħroġ mill-ġuf, inti irrid ikun hemm ċertu żvilupp li jkun sar diġà ġewwa l-ġuf biex imbagħad it-tobba jkun jistgħu jsostnu dik il-ħajja barra mill-ġuf. U din il-persuna għal xi raġuni oħra tilfet id-demm u mbagħad bdiet ġija l-ilma. Ma jfissirx li ħatwellet, però ġija l-ilma. U hemm xi dubbi jiena rajt anke l-dispożizzjoni fil-qorti għax bħalissa dil-persuna qed tittella Gvern Malti l-qorti li din hawn ukoll kienet meta ġiet l-ewwel darba li faċċat tabiba u Malta kienet tiġa titlef id-demm xi ġimagħtejn qabel. Jidher li kien miktub fin-notamenti ta' dan. Qabel ma ġiet Malta. Ma nafx. Jista' jkun kien hemm żball minflok ġimagħtejn kienu jumejn li tniżżel ħażin, kollox jista' jkun. Però għal xi raġuni din persuna kienet tiġa qed titlef id-demm, titlef baġġet tilfet l-ilma u marret tara it-tobba għawdex minn għalija u dina intbatet l-isptar minn għalija Malta u kienet taħt konsulent tal-ginekoloġija. Mela jien nitkellmu fuq is-servizz tas-saħħa ta' Malta. Malta jitwildu xi bej 4,000 u 5,000 illum probabbilment xi ħaġa fuq minn 4,000 tarbija fis-sena. Jiġifieri f'dan l-aħħar 10 snin kien hemm 40,000 tarbija li twildet u minn dawn l-40,000 tarbija ma mititx mara waħda waqt itqala. Mela l-kura ta' Malta hija ta' livell
fost l-ola kuri tal-tqala u tal-ħlas fid-dinja minn daw l-istatistiki. U din raġunat dil-mara laġi għal-ilma, għalet din it-tarbija nista' nitlifa, u għalu l-iva hemm ċans tajjeb li titlifa, però jekk jieqaf l-ilma u hekk ġara, u ma baqax jiġi għal-ilma reġjonala is-cervix, mela tarbija setat tgħix. Difatti, il-konsulent ginekologu Dr. Mark Formosa kiteb fit-Times u qal dak iż-żmien li din mara Amerikana kienet Malta, kellu pazjenta li kellha sintomi simili ħafna għal tagħha. Ittrattawha kif ittrattaw is-Sinjura Amerikana u din il-mara eventwalment mhux l-Amerikana il-Maltija, din il-mara eventwalment weldet tarbija b'saħħitha. Mela, li fil-gazzetti, u għanna kien semmi Times of Malta speċifikament għax hemmhekk qarajt jien, qalu li t-tarbija ma kienx viabli, din mhix vera. U hija ġiet imgidba fil-qorti u ġiet imgidba anke fil-gazzetta. Li qalu l-mara kienet fer periklu tal-mewt, din hija gidba ma kienx. Jista' jiġri meta inti tinfaqa l-ilma, jista' jkun hemm infezzjoni fil-ġuf waqt tqala u din tista' twassal għal komplikazzjonijiet u tista' twassal għal mewt ta' tarbija u tal-om jew ta' tnejn. Ovvjament jekk se tmut l-om probabbli meta tmut it-tarbija it-tarbija ma tistax titwellet. Però ma ġarax hekk u ma kienx hemm dak l-istat. Din il-mara rridet tabortixxi dak il-ħin. Iddaħlet persuna terza tabiba wkoll minn barra li ċemplet il-ginekologu għaltlu skont ix-xida fil-qorti għaltlu taf x'għandek tagħmel u dan għad bikkem u mar kellem kollega tiegħu u dawn it-tnejn flimkien qalu le this is the standard practice, dan huwa prattika standard. M'hemmx periklu tal-mewt, mela prattika medika kurrenti. Kurrenti. Għax dik l-attwali eventwalment. Assolutament. U dina bażikament minflok weldu tarbija li kienet tmut jew qatlu tarbija li hija kontra l-liġi, dan segwew dak li huwa suppost. Żammew l-isptar. Di ovvjament waħda mill-affarijiet naħseb li għadda minn moħħ il-persuna seta' kien li jiena rrid imur lura x-xogħol. U allura din riedet teħles minn din is-sitwazzjoni malajr. Mhux qed ngħid li hekk, però seta' kien hekk. Għal xi raġuni oħra, dil persuna konvinċiet l-insurance medika li kienet kopri lila marret ġo pajjiż ieħor fejn dawn immedjatament għamlula l-abort u dina marret lura ġo pajjiżha. Mhux kuntenta, dina fettxet il-Gvern Malti għall-ispejjeż tal-li marret tagħmel abort ġo pajjiż ieħor biex taxxa. U fil-kawża qed tgħid li ma tistax tagħti xhieda għax għandha post-traumatic stress disorder li biex in-nies jifhmuha huwa battle stress, battle fatigue. Hija marda li rajnija l-ewwel darba fl-ewwel gwerra, li rajna soldati li jaraw is-sitwazzjonijiet ta' mewt u li dawn ma setgħux ikomplu jiffunzjonaw. U llum post-traumatic stress disorder hija kondizzjoni tiffaċċja meta inti tkun f'periklu tal-mewt inti, jew tara l-mewt jew periklu tal-mewt f'persuna oħra, jew tkun f'sitwazzjoni ta' biża' li ħatmut. Li daw skont il-xhieda tal-tobba li qed jarawha ma jissegwix. Fir-ritratti li raw meta dik kienet se titlaq mill-pajjiż ma deritx li kienet qed issofri minn battle fatigue jew post-traumatic stress disorder. Però again, jiena m'iniex kompetenti biex nagħmel dik id-diagnosi qed ngħid biss dawk li huma l-fatti skont id-Diagnostic Statistical Manual 4 u 5 li huwa l-istandard tad-diagnostika tal-mart mentali fl-Amerika u hija standard mad-dinja. Veri jiena seba' diffiċli persuna seba' post-traumatic stress disorder għax ġija l-ilma biss. Jiena nimmaġina li tkun hemm ħafna iktar minn hekk. Però again jista' jkun hemm persuni oħrajn li jkun hemm opinjoni differenti. Sta l-fatt li b'daqqa waħda kien hemm kbira minn minoranza żgħira ta' nies u hawnhekk nikkwalifika. Skont stħarriġ tal-Malta Today, taqbad il-Maltin u s-saqsijom inti taqbel mal-abort, 2/3 tal-Maltin, mela l-ekwivalenti li kieku fil-Parlament tajjeb biex tbiddel il-Kostituzzjoni, 2/3 tal-Maltin jgħidulek le f'kwalunkwe ċirkostanza. Il-qbija sa 93%, mela 93% minus 65 jew 66%. Dak il-proporzjon ftit inqas minn terz tal-poplu Malti jaqbel mat-terminazzjoni ta' tqala li hu l-abort f'każ ta' stupru jew inkella ta' inċest, jiġifieri li persuna tkun abbużata minn persuna tal-familja tagħha stess. U mbagħad għandek 7%
skużawni, tal-Maltin li jaqblu fl-abort. Mena ġifiri li għana u għażla. tajt jiena m'għandix abti, dar di ta' tqala qed idejjaqni jiena nixtieq intermina tqala. Jew jiena isma' li kun kompli nistudja ħan intermina tqala. Huma dawk is-7% biss li jaqblu mal-qtil tal-trabi fil-ġuf ta' kwalunkwe stadju tal-età għax mill-grupp pro-abort qatt ma qalu li huma kontra l-abort f'xi stadju ta' tqala. Għalhuma dritt ma jiġix ikkwalifikat. Għalihom id-dritt huwa mill-moment tal-konċepiment sal-moment tal-ħlas il-mara għandha dritt tittermina, issa nitkellmu anke fuq il-liġi u l-etika. Mela, wara li ġara kull daw skonvinċew il-gvern u l-gvern der li kien qed jisma' minn daw is-7% biex idaħħal liġi u l-liġi oriġinarjament se qalu li biex tipproteġi lit-tobba. Għaliex għax kien hemm liġi tal-abort, jekk inti tagħmel abort inti tisteħel il-ħabs, sew il-mara, sew tabib li għamel. Mela allura f'każ ta' ċirkostanzi fejn ikun hemm il-mara tista' tmut jew qiegħda fl-aħħar tal-mewt jew se tmut waqt titqala, okay? Li mhux il-każ ta' il-mara Amerikana m'għandha x'taqsam xejn. Tantu hekk li ġie esklus fuq il-gazzetti li l-liġi kif saret issa japplika għaliha. 100%. Mela, biex jipproteġi t-tobba, jiena bit-tobba ma talbuwix din il-liġi, il-mem iddikjarata formalment miex titlob din il-liġi, la t-tobba bħala l-ginekologi jew xi gruppi ieħor ta' tobba rridu din il-liġi, ħlief grupp żgħir, minoranza żgħira ta' tobba li daw qegħdin nofs żana tobba li daw hekk jagħmlu laqal belt jimorru 50 ruħ li dawn jixtaqu li jkun hemm din il-liġi. Għal xi raġuni l-gvern tom widen. U ħareġ proposta ta' liġi li ġiet ikkritikata minn kulħadd. Inkluż ir-raġuni mogħtija fil-gvern li kellhom parir mant l-avukat tal-istat li t-tobba mhumiex koperti jekk jagħmlu l-proċedura medika rilevanti. Però liġi li ħarġet kienet liġi li tajt inti jekk hemm tabib li qed jara li hemm periklu, jew jista' jkun hemm periklu, jew jista' jkun hemm xi periklu taħsara lis-saħħa, mela pereżempju waqt titqala jista' jkollok infezzjoni fil-pipi. Faqt titqala jista' tlalek il-pressjoni u l-pressjoni mela l-infezzjoni fil-pipi tista' ta' ħsara fil-kliwi. Jista' tibda titlef il-proteini mill-kliwi u da jista' jkun ħsara fil-kliwi. Jista' jkollok, pereżempju, jiggrava kondizzjoni medika li tiġa għandek, pereżempju ċertu kondizzjonijiet autoimmun, jistgħu morru għall-aħjar u jistgħu jaggravaw. Jista' jkollok pressjoni titla, jista' jkollok depressjoni waqt titqala, jista' jkollok kanser fil-sider jew fil-ġuf jew fl-onq tal-utru li minħabba l-ormoni ta' tqala jiġu aċċellerati. Mela dawn il-kondizzjonijiet kollha plus kondizzjonijiet oħrajn li wieħed jista' jimmaġina li jista' jorbothom kienu koperti b'din il-liġi għax jgħidlek isma' kemm periklu ta' mewt jew riskju għas-saħħa inti m'intix il-liġi ma tapplikax. Mela kull tqala li jkun hemm komplikazzjoni li tista' taffettwa s-saħħa u tista' tagħmel lista twila tagħhom, dana il-liġi m'għandix tapplika. Sostanzjalment kien dikriminalizzazzjoni tal-abort meta l-liġi qed tgħid li hija kriminali, però mbagħad għandek l-eċċezzjoni tant l-ewwel proposta di fatti kienet tinkludi s-sitwazzjonijiet inklużi bil-liġi attwali, però ħafna iktar u dik il-problema. U jiena diġà kelli l-opportunità nistaqsi min abbozza din l-imbirka l-ewwel proposta. Issa domanda jena sorpassata għax għaddiet il-kwistjoni, però jekk naraw anke d-dibattiti parlamentari fil-bidunet, il-gvern, il-rappresentant tal-gvern, il-Prim Ministru, il-Viċi Prim Ministru, il-Ministru responsabbli għas-saħħa, taw indikazzjoni ta' kif tiġi interpretata din liġi li hija totalment favur il-ħajja. U hawn ħanamel kritika jien bir-rispett kollu lejn il-ġurnaliżmu konvenzjonali f'dal pajjiż. Nista' nkun żbaljat, però mkien ma rajt rapportaġġ ta' daw id-dikjarazzjonijiet favur il-ħajja li saru mill-bidunet mill-rappreżentanti tal-gvern. Inkredibbli. Jekk kien hemm qed ngħid il-ġurnali kbar m'hemmx għalfejn insemmihom, mhux qed ngħidu kien f'xi blok partikolari. Il-ġurnali l-kbar li għadhom sallum il-ġurnata jsejħu issa din il-liġi abortion law li hija żbaljatissima. 100%. Żbaljatissima.
U daw ma informawx il-pubbliku kif suppost u mbuttaw narrattiva li timbotta lil dawk li ngħidulhom jien abortisti, il-pro-choice people, ma nħobbx nuża pro-choice jien dika Amerikanata. Huma abortisti, huma nies li jridu l-mara jkollha dritt. Il-liberalizzazzjoni tal-abort. M'għandix problema. Jiena ngħidlu dritt ta' ħajja u mewt fuq ħajja umana innoċenti. Fuq ħajja umana innoċenti fil-ġuf. Mela, u mhux fil-ġuf tagħhom għax hemm nisa li huma qed jiġġieldu għaliha mhux għalihom għal ħadd ieħor. Jiġifieri ara kemm qed naraw sitwazzjoni militanti u ideoloġika. Biex inkompli n-narrativ. U mbagħad kien hemm pressjoni kbira mela kien hemm l-ikbar dimostrazzjoni apolitika li qatt saret f'pajjiżna, l-ikbar dimostrazzjoni ta' grupp non-governattiv jew grupp non-politiku, kien hemm miżerjament 25,000, hekk ma kienx hemm 25,000 kien hemm 20,000 ruħ, inklusi politiċi miż-żewġ naħat, inklusi ginekoloġi, intervjenew anke politiċi minn barra l-pajjiż, u di importanti li ngħiduha mill-Irlanda li qalu li l-iskuża again li ġrat l-istess fl-Ingilterra u ġrat fl-Irlanda qalu kien hemm din mara li kellha komplikazzjoni ta' tqala u mietet minħabba infezzjoni minflok jgħidu li seta ingħata l-kura qabel l-antibiotics, pereżempju, daw qalu li kieku kien hemm l-abort kienu jsalvaw la ħajjita. Issa, dan jassumi li ma kienx hemm xi intervent mediku ieħor. Li l-abort ma joqtolx. Mela, il-fatt li inti topera, mela tagħmel operazzjoni, pereżempju biex in-nies ikunu jafu, tagħmel operazzjoni tal-appendix, jekk tagħmel operazzjoni tal-qalb, jekk tagħmel operazzjoni fil-moħħ, jekk tagħmel operazzjoni fil-msaren, inti tiffirma karta li inti taċċetta li hemm riskju li inti tmut. Jew kellha tispiċċa b'komplikazzjonijiet. Min qed jgħid li l-abort da mhux parti m'hemmx dan ir-riskju qed jiżbalja. Okay? Jiġifieri ejja nibdew minn hemm. Jiġifieri l-idea li l-abort u għawsen. Memx il-riskju li tmut minħabba abort. Riskju li tmut waqt l-abort, assolutament bħala intervent. Mela, l-Irlanda, dil-mara li mietet, użaw dak il-kas biex qed parsi daħlu liġi bħal Malta li meta l-mara tkun f'periklu jista' jsir abort. Mela, eċċezzjonali. Din ukoll kienet l-Ingilterra. Eċċezzjonali. Il-House of Lords kien hemm min tkellem il-House of Lords, kitbu anke fuq Malta tal-House of Lords Ingliż. Qalu aħna aċċettajna dik il-liġi dak iż-żmien bil-ħsieb li dan kien se jkun eċċezzjonali f'każijiet ta' tarf tal-mewt. Minflok qed isiru l-eluf fuq l-eluf tal-abort. Illum l-Ingilterra tagħmel abort għax tagħmel test lit-tarbija u t-tarbija għandha l-probabilità li jkollha Down syndrome. U dak huwa każ ta' abort. Id-Down syndrome fl-Ewropa kważi nqeret bl-abort. Insaqsu, tista' saqsi tfal li għandhom id-Downs u tgħidilhom inti tixtieq li għadek ħajja u tixtieq li qatt ma tweled. Dan huwa din hija r-realtà tal-kultura tal-mewt. Mela kellek il-każ tal-Ingilterra u tal-Irlanda li daħlet din il-liġi. L-intervjenew waqt il-protesta Irlandiżi politiċi qalu li 20,000 abort saru wara dik il-liġi. Mela każ wieħed li kien eċċezzjonali wara numru ta' snin, is-soluzzjoni tagħha iktar minn 20,000 abort. L-argument tiegħi minn dawn l-20,000 abort kien hemm mara waħda li kellha komplikazzjoni, kien hemm mara waħda li spiċċat b'infezzjoni, kien hemm mara waħda li spiċċat li ma jistax ikollha tfal wara. Li ngħidu ħaġa oħra bil-komplikazzjonijiet mediċi kollha li jista' jkun hawn Malta qatt ma kien hemm problema fejn mara se Le, ma kienx. Difatti kien hawn 40,000 ħlas u twelid Malta li ma kienx hemm każ wieħed. Mela dana qed jużaw l-eċċezzjonali. U dana l-argument li anke se ikonna hopefully podcast il-ġimgħa d-dieħla ikun hawn persuni oħra se niddibattu jiena u fuq dan. Qed jużaw l-eċċezzjoni biex jiġġustifikaw bħala ġenerali. Qalbuha totalment bil-kontra. Għax l-eċċezzjoni se ma tikkonferma r-regola. Qed tajt għax kien hemm bdot li daħħal ajruplan tas-Swissair ġo Muntanja u qatel iktar minn mitruħ inkluż tfal. Ma jtirux iktar ajruplani. Inti fil-għodu tajt mela rdu nneħħu l-ajruplani kollha mid-dinja. Għax jista'. Din hija t-tip ta' argument. Però biex issa ngħaddi lilek, ovvjament ma nixtieq ħafna żmien. Però jiena rrid nintroduċi il-każ tal-Amerikana. Il-każu Belli. Il-każ li kien hemm dan il-liġi li kien kompletament l-opposta dak li qed jgħidu li se jsir, difatti qas kien hemm termini. Għas kien hemm limitu, ġifieri inti tista' mara li waslet jumejn qabel ma teħles, jitlala l-pressjoni
U allura ikun kopertek ikun hemm tabib li jagħmel abort. Ara kemm kienet gravi s-sitwazzjoni. Issa, il-gvern l-ewwel bebbes rasu, però mbagħad kien hemm il-pressjoni, kien hemm din il-protesta, kien hemm numru ta' nies li għamlu petizzjoni firmaw inkluż jien. Kien hemm mitt akademiku kitbu jissuġġerixxu kif tista' tinbidel il-liġi, ma qbilx kif ipproponew għax huma proponew pereżempju tillimita physical illness, imma physical illness se tkun pressjoni. Jiena ma qbilx magħha, ktibt jien ukoll fit-Times uħriġ terba' suġġerimenti, waħda minnhom li jekk inti se tagħmel liġi biex tipproteġi lit-tobba, però ma tdaħħalx l-abort, inti tagħmel 4 kondizzjonijiet. Waħda minnhom hi li inti tillimita t-termini jekk it-tarbija tista' titwielet it-tarbija. Il-vijabilità. Titwielet, il-vijabilità. Li inti fl-intervent ma tkunx immirata li tagħmel ħsara l-tarbija, imma li tkun immirata li tikkura il-kondizzjoni, il-kondizzjoni tkun li tista' twassal għal mewt immedjatament jew inkella direttament, u dan ikun iċ-ċertifikat skont l-evidenza ktibtien u skont il-konsensu tat-tobba Maltin. Ħafna minn daw il-prinċipi, sirt naf wara intużaw ukoll f'xi diskussjonijiet, daħlu f'din il-liġi b'xi mod. Ġifri mbagħad nikkommenta l qudiem. Din il-liġi mbagħad daqqa waħda fej il-gvern l-ewwel ried jgħaddi din il-liġi qabel il-miliet, ġifieri kien hemm ċertu diskussjonijiet saru anke fi żmien il-festi li iktar ċertu nies iddejqu li qed jidħol. Jiena Però biex nispiċċa li dan mbagħad f'daqqa waħda ħarġet il-liġi l-ġdida, il-proposta l-ġdida l-ġimgħa. Sa nhar it-tnejn kienet diskussa fil-Parlament u ġurnata jew tnejn wara ġiet approvata u firmata mill-President. U għawrit insellem il-President ta' Malta, Dr. George Vella, li huwa kollega tabib, li hu żamm ibes u qal jien din il-liġi minix se niffirma. U żamm ibes u sewwa għamel u kien element kruċjali fit-tibdil ta' din il-liġi għal dak li kien oriġinarjament dikjarat. U ovvjament kien hemm ir-ribattu tal-gruppi li rridu l-abort kosta kollox u li llum qed jaraw kif jagħmlu tal li huma ma jaċċettawx li huma n-nies il-poplu Malti ma jridix li ħajimponuha b'xi mod ieħor fuq il-poplu Malti, inkluż joffru servizzi ta' konsulenza biex huma jmorru kontra r-rieda tal-maġġoranza tal-poplu Malti. U din is-sitwazzjoni qed tinstabu llum. Però ovvjament il-liġi hemm ħafna fuq ix titkellem għax ġiet miżinterpretata u għalhekk ovvjament ħafna ħjar li fuq il-liġi titkellem int mhux jien. Mela, l-ewwel net biex immur lura għall-ewwel proposta leġislattiva li kien hemm. Diġà qed li dik il-proposta kienet tinkludi dak li huwa inkluż issa huwa tajjeb etikament, medikalment u legalment. U anke politikament. Dik il-liġi però kienet tħalli miftuħ wisq għal affarijiet oħra li ma kinux skont l-intenzjonijiet tal-membri parlamentari tal-gvern. L-unika membru parlamentari dakinhar tal-gvern li semmet il-kliem abort mediku kienet l-onorevoli Rosjan Kutajjar li reċentement iddikjarat jew m'għamlitix espliċita però ċara li ma taqbilx mal-liġi kif għaddiet għax appuntu ma tagħtix spazju għall-abort mediku. Ħaniqaf fuq kliema għax semmek waslet ma nafx trid iktar dik imbagħad fil-każ tiddikjara hi. Issa, il-liġi attwali, kif wasalna għaliha, jekk tara l-abbozz tal-liġi, u jiena hawnhekk għandi qudiemi, jiena din sejħilha difiża jew ġustifikazzjoni għad-delitt ta' abort. U hemmhekk iridu noqogħdu attenti fuq xi tfisser abort għax hemm tista' tgħid definizzjoni li taqa' taħt il-liġi, hemm definizzjoni medika u kif jifhmu għan-nies hemm barra. L-abort huwa prattikament anke fil-liġi meta jkun hemm it-telfien tat-tarbija. B'intenzjoni. Dak huwa l-abort prokurat fil-fatt qiegħed fl-artiklu. Fil-fatt, jekk tara l-artikoli tal-Kodiċi Kriminali, issa ħan irreferi direttament għal-liġi dwar l-abort, għandek iktar minn delitt wieħed li laqtet din il-liġi l-ġdida hija żewġ każijiet partikolari, tajjeb. In-numri huma l-artikolu 241 subartikolu 2 u 243. X'inhu huma daw? Tajjeb, dan huwa meta
kull min qiegħda, però dan mhux il-parti importanti, mela bikel, b'xorb, b'mediċina jew b'vjolenza, jew b'kull mezz ieħor jikkaġuna l-abort ta' mara tqila, bl-Ingliż dik qiegħda miscarriage, sew bil-kunsens kemm ukoll bingħajr il-kunsens tagħha, jeħel meta jinsab ħati il-pena ta' proġenerija minn 18-il xahar sa 3 snin. Issu b'artikolu 2 ta' dan l-istess artikolu li huwa dak mill-qut mill-liġi l-ġdida, tgħid li l-istess pena tingħata kontra l-mara li tikkaġuna l-abort fuq anfisha. U f'dal każ għalija ma japplikax għax fil-prattika mhux nar ipotezi li tista' tapplika. Dan tkun waqt intervent mediku prattikament. Jifieri di qas tkun tista' probabbli konxa. Jew li tkun qadet tal-użu tal-mezzi li bihom l-abort ġie kkaġunat u hawnhekk iva. L-artikolu ieħor dan l-aktar importanti u fejn jitlu t-tobba għalfejn għax dan jgħid hekk. Kull tabib, kirurgu, ostetriku jew spiżjar illi xjentement ikun wera d'importanti jew tal-mezzi li jkunu kkaġunaw l-abort jeħel meta jinstab ħati, insomma, hemm ukoll l-interdizzjoni perpetwa mill-eżerċizzju tal-professjoni tiegħu. Il-liġi l-ġdida laqtet dawn, però hemm aborti oħrajn fil-fatt, hemm abort kolpevoli bid-negliġenza, hemm abort li ġej wara li le, mhux abort li ġej, għandek ukoll abort li jikkaġuna mewt jew ħsara kbira fuq il-persuna. Dik mhux milquta minn din liġi, dawk huma reati apparti. Din il-liġi tolqot eżattament dawk iż-żewġ prinċipji. U l-ewwel ħaġa li ninnota fiha hija li l-kelma abort qatt ma ntużat. Ekku, għax il-liġi mhix fuq l-abort. U jiena ngħid li di kif qiegħda issa qed tur intenzjoni leġislattiva ċara li bl-ebda mod apparti l-kriterji l-oħra bl-ebda mod ma rietu jagħtu spazju issa biex jgħidu li di liġi tal-abort. Difatti huwa liġi tal-intervent mediku ir-rispons għal komplikazzjoni ta' tqala li mhuwiex abort. Biex nitfa' parentesi, x'inhu abort? Mela abort fil-kelma teknika hija it-terminazzjoni ta' tqala. Mela jista' jiġi b'mod naturali il-kelma teknika, imma fil-kliem ta' kuljum aħna soltu ngħidu korriment għax mara titlef it-tarbija għal raġunijiet naturali. U abort meta jkun hemm intervent. Issa, jew ikun hemm xi ħaġa li tagħmilha tapposta. It-tnejn jaqbżu fuq xulxin bħala kliem. Irridu nkunu ċari, il-liġi li tikkriminalizza l-abort qed titkellem fuq xi ħadd li jagħmel xi ħaġa biex tispiċċa tqala. Mela biex tkun ċara. Intervent li l-intenzjoni tagħha jew ir-riżultat tagħha iwassal biex mara titlef tarbija li kieku ma kinitx titilfu. 1. 2. L-intervent mediku xi ħaġa oħra. Għax inti tista' tintervjeni fuq il-mara biex jissalvala ħajjita. Pereżempju jkollha kanser fl-utru, pereżempju it-tqala tkun f'waħda mit-tubi ectopic pregnancy. Pereżempju ikun hemm infezzjoni jew komplikazzjonijiet oħrajn ta' tqala u inti tidħol biex tipprova issolvi il-problema. U konsegwenza ta' dak l-intervent, jew b'mod accidentali, jew għax neċessarju, ma jistax ikun mod ieħor fil-każ ta' ectopic pregnancy, it-tarbija titlef ħajjitha, però l-intenzjoni mhix dik, l-intenzjoni li tikkura il-kondizzjoni. U dik hija l-eċċezzjoni li tkopri din il-liġi, mela din liġi ma titkellimx fuq l-abort, qed titkellem fuq dak li mhuwiex abort. Ekku, tantu hekk li qed nitkellmu meta ngħidu abort, qed nitkellmu dwar ir-riżultat ta' xi ħaġa oħra. Il-liġi tgħid m'għandu jkun twettaq, ma rridx naqrah kollu, ħa nipprova nkun konċiż, però m'għandu jkun twettaq l-ebda rejat taħt dawk l-artikoli li semmejt qabel. Meta tmiem ta' tqala jew ħsara lil fetu, ir-riżultat mela mhux l-intenzjoni għalfejn. Min intervent mediku, mill-intervent mediku mhux it-tmiem ta' tqala. Ekku. Proset. U mhux abort kif qiegħed fid-delitti. U hawnhekk nagħmel punt importanti. Meta l-leġislatur u dawn jafuh il-membri parlamentari tal-gvern m'għandix dubju mill-Prim Ministru l-isfel almenu forsi mhux kollha imma. Meta l-liġi tuża terminoloġija differenti, fl-interpretazzjoni tagħha trid tassumi li l-leġislatur rid jgħid xi ħaġa differenti. Eżatt, proset. Tajjeb, mela, tirriżulta ejja ngħidu l-abort għall-faċilità. Pero uża kelma oħra. Tmiem ta' tqala qiegħed. Tmiem ta' tqala.
tirriżulta minn intervent mediku magħmul bil-għan li tkun salvata l-ħajja u protetta s-saħħa ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati minn komplikazzjoni medika li tkun tista' tqedilha ħajjitha f'riskju immedjat jew saħħitha f'periklu gravi li jista' jwassal għal mewt. Dawk l-anijiet tal-intervent mediku mhux ta' min ta' tqala. Da importanti li n-nies jifhmuha għax ċertu nies li qed jikkritikaw din il-liġi mhumiex jaqbdu dan il-punt u allura l-interpretazzjoni tagħhom hija kompletament żbaljata. Nitkellmu jiena mhux jetaw biex nagħmel batti bekki kontra nies oħra, però nitkellmu dwar nies favur il-ħajja li ma qablux ma' din il-liġi. Jiena illum għadni naqra din il-liġi u għadni qed noħroġ nifhem iktar is-sens tagħha. U ilni nfettaq biex nipprova nsib xi problema fiha. U jiena ma nistax ngħid minn rad il-liġi, però kien hawn nies tal-ola għarfien ġuridiku ġudizzjarju, mhux ħansemmi ismijiet imma jiena naf li flew din liġi fuq li flewha u ma sabulix problema mill-prattika attwali li hija bbażata fuq id-dottrina tad-doppju effett. Tkellimt ukoll ma' saċerdoti ta' kattoliċi ta' ortodossija, sura mhux ċertu saċerdoti diskutibbli ħanejtek. U ma sabu xejn, dik waħda minnhom dak lan ta' min qed jagħmel l-intervent mediku. Mela din operazzjoni biex issalva l-ħajja jew biex tneħħi riskju kanser, marda li gravi, periklu gravi li twassal għal mewt. U dawn huma l-każijiet, jiġifieri aħna dawn l-interventi jsiru jew għal ectopic pregnancy. Importanti. Mela periklu ta' mewt fi żmien ġimgħa. Importanti. U l-oħra tista' tkun xi kanser li toħroġ fit-tqala li jekk inti ma tintervenix tista' twassal għal mewt sew tal-mara, sew tal-tarbija. Importanti ħana nagħmel enfasi hawnhekk għax il-parti li qajmet il-kwistjoni kollha hija l-kwistjoni tas-saħħa tal-mara. U kif kienet il-proposta oriġinali ma kienx tajba l-binu favur il-ħajja. Assolutament. Però dina kull kelma fiha it-toqol di mhux botta, skużawni, tagħha għax tgħid il-mara tqila tkun qiegħda tbati, mela dik tkun qed tbati mhux xi ħaġa li tista' tqum min komplikazzjoni medika, mela dik tkun hemmhekk. Ekku. Mhux xi ħaġa li tista' tkun fil-futur. Li jista' jkun li tkun tista' tqedilha ħajjitha f'riskju immedjat u mbagħad naraw ir-rekwiżiti jew saħħitha f'periklu gravi li jista' jwassal għal mewt. Mela mhux kull periklu gravi. Fid-dibattiti fil-bidu kienu diġà qalu għadi fid-dibattiti li periklu gravi tfisser appuntu hekk. Issa għamluha miktuba fil-liġi. Sputata fil-liġi. Tajjeb, hemm rekwiżiti oħra. Ma rridx din l-ewwel kritika tiegħi kienet fil-fatt kemm biex nispjegaw lin-nies din liġi tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq x'tista' tagħmel fit-tqala. Dak huwa eluq prinċipali. L-ewwel eluq huwa da, irid ikun hemm komplikazzjoni ta' periklu u hekk isir intervent, l-intervent irid ikun biex jikkura dik il-kondizzjoni biex jew issalva ħajja li tkun hemm li jew issalva l-ħajja jew li tnaqqas riskju periklu gravi li jista' jwassal għal mewt. Mela dak huwa l-intervent. Ma dak l-ewwel livell issa ħajkompli għalaq. Dak tieni livell li japplika f'kull każ li tista' tapplika din ġustifikazzjoni huwa dan. B'dan iżda dik il-bdan jien ma toġobnix, s-soltu ma kwistjoni ta' format ta' abbozzar, imma insomma hekk għaddiet fil-verità liġi. B'dan iżda l-eżenzjoni mir-responsabilità kriminali, mela baqgħet kriminali l-abort, u di importanti, mbagħad nasal għaliha. Li għax kien hemm kritika minn professur. U naħseb jien ma femx li din liġi daħlet fil-kodiċi kriminali u mhux liġi in ġenerali li daħlet l-ewwel hemm. Eżenzjoni mir-responsabilità kriminali bis-saħħa ta' dan l-artikolu għandha tapplika biss. F'dak każ biss, mela qed terġa' tagħlaq. Jekk wara li jkunu konsidrati l-prattiċi mediċi kurrenti f'Malta u fuq daw tista' titkellem. Hawnhekk nieqfu sekonda. Mela da qed jgħid, mela l-ewwel għadna intervent biex issalva, mhux abort. Kompli tagħlaq li dan irid isir, dan huwa ma tidħolx il-liġi kriminali biss jekk erġajdli. Jekk wara li jkunu konsidrati l-prattiċi mediċi kurrenti f'Malta. Mela, li tħares li qed isir illum
mela llum mhux qed isir abort u llum inti daw l-interventi jsiru biss biex issalva l-om. U jkun ridikolu jekk nassumu lil qudiem Le, llum qed jgħidha. le. Mela inti ma tistax tuża din liġi biex tbiddilhom Ekku. għax inkella tidħol il-ħabs. Mela bażikament din il-liġi tagħlaq li tajt isma' biss meta inti segwi dak li tiġa sar li f'daw l-aħħar 10 snin ma mitħadd u twildu it-trabi u l-abort ma kienx legali. Iva? Għadna mhux lesti. Ekku, kompli għala. Il-rekwiżit għal kull każ huwa dan li kompli. Xorta ikunu jissussistu ċirkostanzi ta' neċessità. Mela, neċessità dik l-ewwel kelma fondamentali. Li jiddettaw mhux li jagħtu lok jew li possibilment jiddettaw. Neċessità li jiddettaw. Li jsir l-intervent mediku, mhux l-abort. Ekku, mela issa biex nispjega, ifisser li jiena bħala tabib ġejt f'sitwazzjoni fejn qed nara komplikazzjoni ta' tqala. Dil-komplikazzjoni ta' tqala jew hemm periklu tista' tmut il-persuna fi żmien ftit ġranet, ectopic pregnancy. Jew ikun hemm marda li tista' twassal periklu gravi jista' jwassal għal mewt. Pereżempju, kanser li qed jiġi aċċellerat bl-ormoni ta' tqala. U l-intervent li ħatamel, mhux l-intervent fuq it-tarbija, fuq din kondizzjoni. Fil-każ tal-ectopic pregnancy, il-tqala tkun ġewwa tubu mela l-intervent isir fuq it-tqala, però l-intenzjoni li salva il-ħajja. U din l-intenzjoni tkun l-ewwel skont il-prattika medika. Kurrenti. Tiġa. Malta, mhux fid-dinja. Malta, mela ma nistax nagħmel xi ħaġa ġdida, rridu nimxu ma' dak li hemm illum meta għaddiet il-liġi. One. U two, li jiena din mhux jiena fl-opinjoni tiegħi tissir imma ċirkostanzi jiddettaw ta' neċessità li jiddettaw. U jiddettaw tissir bil-forsa għax hekk ma ssirx hemm il-mewt jew periklu ta' mewt il-qudiem. Mela da qed jerġa' jagħlaq u mbagħad ikompli jagħlaq. U jekk jitwettqu l-kondizzjonijiet li ġejjin. Tnejn oħra. Hawnhekk għandna żewġ alternattivi. Fil-każ ta' mela fil-każ ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati mela dejjem qiegħda tbati dak il-ħin minn komplikazzjoni medika li tkun tista' tqedilha ħajjitha f'riskju immedjat, l-intervent mediku isir meta fil-fehma raġonevoli tat-tabib li jwettaq l-intervent il-fetu ma jkunx laħaq iż-żmien ta' vijabilità. Mela, tnejn importanti. Waħda qed jgħidlek it-tarbija tista' titwellet u l-mara qiegħda f'periklu li tmut, it-tarbija għandha titwellet. One. Għax hemm iż-żmien ta' vijabilità. U tu jekk l-opinjoni tat-tabib li għandha ssir, però jmur kontra il-prattika medika, ma jagħmel xi ħaġa li mhix neċessarja u diretta mill-prassi, mela da ma japplikax. Jiġifieri da mhux waħda jew l-oħra, irid japplika kollox irid japplika. Inkella jiġi il-persuna instabħati tal-abort. Jiena fil-fatt ngħid, jekk hawn xi ħadd għandu xi dubju dwar xi każ partikolari jew dwar xi tip ta' abbuż se ngħidu teoriku għalissa. Għaddih mill-arbil ta' din liġi wara jgħaddix l-abbuż. U b'għad punt ieħor, l-abbuż huwa biksur ta' din liġi. Ma dak bħal kull reat kriminali jrid jinqabad xi ħadd irid iwassal l-informazzjoni l-pulizija u jmexxu kontrihom. Jiena dal-paragrafu ngħid il-verità, meta qrajtu l-ewwel darba jien m'iniex tabib. Bdejt ngħid hawnhekk fejn jista' jkun hawn problemi. Għax issa naraw il-bit għand hemm affarijiet li apparti li japplikaw il-biċċiet l-oħra ta' qabel il-paragrafu A. X'imbdejt nara l-paragrafu A, hemmhekk bdejt ninkwieta ngħid imma di possibilment jistgħu jippruvaw idaħħlu xi ħaġa apparti u jabbużaw b'xi mod biha. Però fid-dibattitu l-aħħar wieħed fil-Parlament, il-Ministru responsabbli għall-Ġustizzja li formalment ippropona din il-liġi għal ċaru tont. Daw qegħdin online minn imur jisfitti. U daw jinformaw l-interpretazzjoni tal-liġi. Żgur, mela daw importantissimi għax fil-qrati jinformaw l-interpretazzjoni tal-liġi u kien qal anke l-Prim Ministru fl-ewwel dibattitu fuq din il-liġi, fuq l-ewwel proposta fil-verità, imma reġa' qal ċaru tont li jekk jistgħu jiġu salvati ż-żewġ ħajjiet dak li għandu jsir konċiżament. Dika qiegħda fil-Parlament. Jiġifieri dika jekk jqum xi dubju l-qudiem
irridu nżommu qassa li ma jkunx hemm xi bravu jipprova jinsa dak li ntqal fil-Parlament u jipprova jgħid dil-kelma ħanġebbida apparti li l-kliem huwa restrittiv. Però importanti li ngħid hawnhekk li din il-liġi jekk tkun. Għaliex? Għax jiġu ċirkostanzi fejn inti jkollok mara b'ectopic pregnancy li tista' tmut fi żmien siegħa jekk ma tagħmilx intervent biex wieħed jiftiem. Mela inti mal-utru għandek żewġ tubi, daw iż-żewġ tubi jmorru lejn l-ovari, lejn l-eniqet tal-bajt. U daw minn hemm tiġi iċ-ċellola tiġi konċepita. U suppost tiġi konċepita, tista' tiġi konċepita fit-tubu, però għandha tispiċċa fl-utru. Però tista' minflok teħel mat-tubu innifsu, il-fallopian tube. It-tqala tibda u tkompli sa 12, 14, 16 il-ġimgħa, jiddependi. Nimmaġina rari ħafna li jmur sa 16, immaġina, again, minix espert, però 12, 14 il-ġimgħa, li dan qed jistreċċja t-tubu. ċertu punt da jinfaqa, kif jinfaqa? Tmut it-tarbija mill-ewwel. Però mbagħad id-demm li jibda ħireġ minn dik il-ferita, dik ma talaqx u titlef id-demm ġewwa madwar l-imsaren fiż-żaq. U hemm ċans kbir li l-mara tmut żvenata fi żmien ftit siegħa, satejn, ftit minuti. Mela kif inti tinduna b'dik il-kondizzjoni, tissir operazzjoni dak il-ħin li tinfetaħ il-żaq, tidħol, tagħlaq iż-żewġ naħat tat-tubu u taqla dik it-tqala, ovvjament it-tarbija tmut għax tkun għadha f'pożizzjoni li ma tistax tiġi salvata. Però jekk ma tagħmilx dan intervent, il-mara ħatmut u t-tarbija ħatmut ukoll. Mela dan huwa double effect. Issa ma jistax ikun li it-tabib jintrabat li jrid jagħmel konferenza ta' 3 tobba u li jkun hemm l-affarijiet l-oħra li msemmin fil-parti B. Mela parti A importanti t-tabib ikun kopert biex jista' jagħmel dan. Però dan huwa każ eċċezzjonali u dan huwa l-prattika li tiġà qed issir. Jiġifieri jekk aħna qed naħsbu li dan mhux tiġà qed isir, da dejjem hekk saru ħadd battella l-qorti. B'din il-liġi qed tipproteġi dik il-prattika. U għajja l-argument ngħidu li dan huwa pereżempju skont id-dottrina kattolika f'livell etiku li qed ngħid apposta għax dak jista' jkun l-iktar livell restrittiv li jista' jkollok. U dan isir, dan huwa aċċettabbli għalhekk l-ewwel semmejt anke etikament. Assolutament. Jiġifieri, l-alternattiva l-oħra, però nixtieq immur lura fuq għax inti semmejt eżempju ċar. U dak huwa appunt, għaxat, edila ħajjita f'riskju immedjat. Immedjat ifisser m'hemm xejn bejn ir-riskju. Laqqas għandek ċans iċċempel il-konsulent. Mhix kwistjoni laqqas ta' ħin, ma jrid ikun hemm xejn fin-nofs li jista' jwaqqaf il-proċess. Inti daqshekk. Però dik tiġa koperta minn qabel. Dik koperta minn qabel. Mill-affarijiet li ma insejt ngħidha li ma jkunx hemm kura alternattiva. U dik tiġa qiegħda hemmhekk tinneċessita u tiddetta. Mela inti m'hemmx alternattiva, mela daħlet. Mela daħlet tiġa anke dik l-eċċezzjoni. Ekku. Le dik importanti ħafna jiena ngħid meta rajt u bdejt nagħmel l-isbal li għaliha jibqgħu jagħmlu ċertu nies. Li tara waħedha. La waħedha. Le, tittaddiha mill-arbil kollu tal-liġi. U l-ewwel net u batterġa tagħla. L-ewwel net fil-verità rid ikollok investigazzjoni dwar allegat abort u forsi semmaj il-proċedura l-qorti biex imbagħad tgħaddi minn dak kollu, jiġifieri dik oħra. L-alternattiva l-oħra hija l-B. U di l-B fiha 2/3 ta' paġni test ta' limitazzjonijiet u jew rekwiżiti ħanejdu hekk. Fil-każ ta' intervent mediku li jsir minħabba komplikazzjoni medika li tqiegħed is-saħħa ta' mara tqila f'periklu gravi li jista' jwassal għal mewt 3 rekwiżiti. Skużawni ma fihx 2/3 ta' paġna hemm subartikolu ieħor jew paragrafu bid-definizzjonijiet. Għandek daw it-3 rekwiżiti apparti ir-rekwiżiti li diġà qegħdin hemmhekk, jiġifieri komplikazzjoni le anke fil-biċċa B mela terġa' semmi l-komplikazzjoni medika li tqiegħed is-saħħa ta' mara tqila f'periklu gravi li jista' jwassal għal mewt. Dik tkun hemm il-komplikazzjoni medika li tqiegħed is-saħħa ta' mara tqila f'periklu gravi. U again fil-kontest li skont il-prattika li hemm illum. Again f'dak il-kontest. Viva dak dejjem. U li jinneċessita u li jiddetta l-intervent. Dak dejjem applikabbli, dak ma tistax toħroġ minnu. Taj, issa u 3 rekwiżiti għal din ukoll.
illi fil-fema raġonevoli tat-tim mediku ħaniqafaw. Il-paragrafu li jmiss jagħti id-definizzjoni tat-tim mediku x'inhu dan? Tfisser 3 tobba reġistrati bħala speċjalisti mela mhux kull tabib. Mal-Kunsill Mediku taħt l-adwar il-professjonijiet tas-saħħa li 2 minnhom ikunu ostetriċi jew ġinekologi u hawnhekk hawn minħarab jaħseb li ħajjiftħu xi klinika bla doċċ għall-labor. Assolutament. Li wieħed minnhom ikun l-ostetriku li jwettaq l-intervent. Mela dali qed jiġi akkużat. Eżatt. Ara fil-parti mhux ma jkunx ostetriku fil-fatt, ikun tabib li qed jaġixxi Għax jista' f'emerġenza. jiġi f'sitwazzjoni ta' emerġenza, ekku. Eżatt. Jista' jkun kirurgu. Mela, wieħed minnhom ikun l-ostetriku li jwettaq l-intervent u t-tielet tabib ikun speċjalista fil-kondizzjoni li minna l-mara tqila tkun qiegħda tbati, ara kemm il-komplikazzjoni medika u l-kondizzjoni mhux l-abort. Mela fil-każ tal-ectopic pregnancy issa dik immedjata. Per każijiet ta' mart ieħor, pereżempju semmejt il-kanser jiena. Hemmhekk inti għandek irid ikun hemm l-onkologu li jidħol jgħid isma' għandek mara tqila li għandha din il-kanser u l-kanser tiġi dipendenti mitqala. Però hemm l-alternattiva ta' kura nistgħu intuha din il-mediċina u din il-mediċina jew għall-kankru. M'hemmx għalfejn nagħmlu dan l-abort biex hu jgħid li jrid isir l-intervent mediku li jista' jwassal għat-terminazzjoni ta' tqala. Again, ma jkunx fuq it-tarbija, ikun fuq dak li qed jikkaġuna l-problema. Però biex jgħid iva naqbel li ssir dik l-intervent, hekk ikun hemm alternattivi ta' kura qed jiġi marbut mill-klawżoli ta' qabel li jridu jintużaw dawk qabel. Jiġifieri mbagħad l-onkologu wkoll ikun qed jieħu responsabbiltà ta' dik id-deċiżjoni. Ara kemm mediku kollu responsabbli eventualment, ġifieri u t-tielet tabib ikun speċjalista fil-kundizzjoni hawnhekk terġa' żied l-enfasi mhux lesta li minna l-mara tqila tkun qiegħda tbati di mhux xi ħaġa futura, il-kondizzjoni qiegħda hemm. U hawnhekk nista' nifhem għala fuq għamlu komplikazzjoni medika biex tkompli s-saħħa is-sens. Di l-kondizzjoni saret komplikazzjoni medika ma dix tista' tispjega forsi jint. Il-kondizzjoni hija xi ħaġa ġenerali tista' tiddefinija bħal kankru, però mbagħad għandna l-komplikazzjoni medika. Ma nafx medikalment. Li jkun hemm relazzjoni ma' tqala, mela kiena kont ġambati bl-ażma. L-ażma mhix komplikazzjoni ta' tqala, però waqt it-tqala l-asma tiegħi ħafna drabi waqt it-tqala tmur għall-aħjar. Però tista' tiggrava l-asma waqt it-tqala, all right? Jew jista' jkun joħroġ lok it-sokkor waqt it-tqala, dik hija komplikazzjoni ta' tqala. Imma dawk ma jiddettawx neċessità intervent mediku li jittermina tqala. Dak li qed ngħid, jiġifieri minn perspettiva medika, kondizzjoni sa tkun kwalunkwe kondizzjoni, jista' jkun problema ta' saħħa mentali, jista' jkun problema ta' diabetes, jista' jkun problema ta' asma, jista' jkollok li huja fsieqek. Però komplikazzjoni ta' tqala hija xi ħaġa li tiġi jew iggravata jew tiġi minnha nfisha minħabba tqala. Li hija komplikazzjoni ta' tqala, mela tqala ġabet dik il-kondizzjoni b'xi mod jew ieħor jew dirett jew indirett. Minix daqshekk ċerta xit-testijiet komplikazzjoni medika, però naħseb tagħmel sens dak li qed tgħid int. U l-fatt li daw dejjem marbutin bil-prattiċi mediċi kurrenti mela wieħed mill-prinċipji bażiċi naħseb tal-mediċina huwa għamel l-inqas ħsara. Eżatt. Jiġifieri. Mela, biex inkompli f'dak ir-rekwiżit, però ħajkolli naqra t-tieni definizzjoni li għandna għalfejn, għax hawnhekk waqafna illi fil-fema raġonevoli tat-tim mediku u tajt id-definizzjoni tat-tim mediku, issa ħanat id-definizzjoni kif qiegħda fil-liġi ta' żmien ta' vijabilità. Għax it-tmiem ukoll jerġa' juri aktar dak li qed ngħidu. Tfisser dak il-punt matul tqala li fih il-fetu jkun kapaċi li jgħix barra mill-utru skont il-prattiċi mediċi kurrenti. Mela tista' salva l-fetu, issalva l-fetu. Ekku. Mela, dak il-rekwiżit wieħed it-tri Rumani tal-paragrafu B, eccetera, huwa dan allura illi fil-fema raġonevoli tat-tim mediku il-fetu ma jkunx laħaq iż-żmien ta' vijabilità u ma jkunx jista' jitwellet kompliċit miegħu skont l-istandards tal-professjoni medika. Jiġifieri jekk hawn standard tal-professjoni in ġenerali li tista' tweldu dan, m'għandek tagħmel. M'għandekx mod kif toħroġ minna di u tasal għall-labor. Jiġifieri. Le baqgħet ngħin oħra. Baqgħet ngħin oħra.
illi l-intervent mediku jitwettaq biss wara li t-tim mediku jkun ikkonferma in-neċessità tal-intervent. Neċessità fuq m'hemmx l-oħra. alternattiva, neċessarju, dettat u daw neċessarju. kumulattivi, x'jiġifieri kumulattivi fil-liġi, ġifieri daw kollha trid tissodisfhom, mhux waħda jew l-oħra. Ekku. Ba' oħra. Kompli tagħlaq. Illi l-intervent mediku jitwettaq fi sptar liċenzjat ħanieqaf għax hawn minn semma l-kliniċi, eċċetera. Dom tinfittex. Mhix klinika. Ngħid il-verità, Sptar huwa sptar. ma sibx definizzjoni fil-liġi ta' sptar, anzi fil-leġiżlazzjoni dwar is-saħħa semma jissemmew il-kliniċi iktar mill-isptarijiet. Hawnhekk semmew sptar. Ekku. Liċenzjat, mhux daqshekk biss, li jkollu l-faċilitajiet neċessarji biex jitwettaq l-intervent mediku meħtieġ. Biex inkunu ċari, il-liġi ta' Malta sa fejna fien li hemm liċenzja ta' klinika, hemm liċenzja ta' klinika tad-dentist. Hemm liċenzja ta' klinika tal-fizjoterapista. Mela dawn huma mhumiex tat-tobba, huma assoċjati. Mela inti il-professjonijiet assoċjati, mela dentist mhux tabib, fizjoterapista mhux tabib. Mela daw jistgħu jifsu klinika indipendenti ma jkunx hemm tabib. Mad-dentist ma rakx tabib, jarak id-dentist. Mela daw ikollhom il-liċenzja tal-klinika tad-dentist, il-liċenzja tal-klinika tal-fizjoterapista. Jista' jkun hemm iżjed li jiena ma nafx bihom. Però klinika ġenerali, ġifieri tabib li jipprattika minn kamra u jisejħela klinika, jien għandi klinika pereżempju, m'hemmx liċenzja tal-klinika. Allura jien minix klinika liċenzjata. Aħseb wara kemm sptar liċenzjat. Aħseb wara kemm sptar liċenzjat. Però sptarijiet naf li hemm regolamenti nimmaġina li hemm liċenzja għal daw l-isptarijiet għajk m'hemmx fil-liġi jista' jkun hemm prattika ta' liċenzjat. Però jista' jkun minħabba din il-liġi daw l-isptarijiet issa irid ikollhom liċenzja biex huma jagħmlu daw l-interventi. Mela dan importanti anke biex immur lura għal xi punt li għamilt fil-bidu dwar ċertu kritika li saret għal din liġi. Din tal-isptar liċenzjat meta mort nirriċerka fil-liġi, dan hemm l-att dwar is-saħħa. Taħtu hemm li hemm diversi dipartimenti, jidher li d-dipartiment jismu Dipartiment tar-Regolamentazzjoni tas-Saħħa, presedut mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, u dak responsabbli biex joħorġu l-liċenzji. Jiġifieri jiena m'iniex espert dwar kif joħorġu daw il-liċenzji, però jekk il-Moviment Favur il-Ħajja għandu bżonn jassess xi ħaġa, jista' jkun li hemmhekk irid jitfa' l-mira tiegħu. Għal raġuni oħra li dan id-dipartiment joħroġ ir-regolamenti li jirregolaw is-servizzi tas-saħħa ukoll. Ġifieri dak huwa importanti, ġifieri kien hemm kritika li ma ddaħlux ċertu affarijiet eċċetera, kemm huma opportuni qasħa nidħol fiha, ngħid il-verità qas niftakar il-punti kollha li saru għalija kienu kollha eċċessivi u bla bżonn meta taqra l-liġi kif inhi, li daħlet fil-kodiċi kriminali meta qed nitkellmu issa fuq affarijiet amministrattivi. Li jistgħu jaffettwawlek il-prattiċi mediċi kurrenti f'Malta. U ħanajdlek ukoll dan ovvjament jinforma lill-Kunsill Mediku. Mela indipendentement mill-qorti fejn għandek l-akkuża kriminali, għandek il-Kunsill Mediku. Mela kull tabib jista' jiġi u dawk li huma relatati, dentisti, u mbagħad hemm kunsill ieħor li huwa kunsill tal-prattiċi l-oħrajn relatati mal-mediċina, minn hemm żewġ kunsilli, ma l-Kunsill Mediku li jirregola t-tobba u l-dentisti. Dan is-sajt jiġi infurmat b'din il-liġi. Jiġifieri jrid issa jieħu pożizzjoni tillinja ruħha ma' din il-liġi li jwissi lit-tobba li jekk huma jagħmlu affarijiet li huma kontra din il-liġi jista' jitneħħilhom il-liċenzja. Għax issa ċara x'tista' ma tistax tagħmel għax hija rregolata mill-liġi. Jista' l-Kunsill Mediku jirtiralhom jiddeċiedi li intervjeni indipendentement, m'hemm bżonn akkuża, jista' jagħmel anke indipendentement. U hija proċess kompletament differenti, għax hija l-idea li inti tabib jiġi ġudikat mill-ekwivalenti tiegħu mela minn nies li jifhmu li huma fil-pratika. Biex iżommu l-istandard tal-professjoni. Biex iżommu l-istandard tal-professjoni u biex anke d-difiża tiegħu tinftiem. Għax jiena nista' mmur qorti nista' nagħmel difiża bħala tabib u l-imħallef jew il-maġistrat u l-avukati jista' ma jkunux qed jifhmu dak li qed ngħid għax ma prattikawx il-mediċina. Fil-Kunsill Mediku qed tiġi ġudikat minn min bħalek huwa tabib.
U f'dak l-ambitu issa il-Kunsil Mediku huwa infurmat b'din il-liġi u issa għandu jirregola l-prattiċi tiegħu biex jimxi ma' din il-liġi. Però naħseb diġà kienu qed isegwu prattikament din il-liġi għax hija il-prattika Standard kurrenti li hemm illum. Però biex nagħmel punt legali issa għax di forsi mhux jifhmu ċertu nies. Ta' xi tfisser meta titfal kliem fil-leġiżlazzjoni. Il-leġiżlazzjoni hija liġi miktuba. Għax liġi tfisser iktar mill-liġi miktuba. Ġiru nużaw il-kelma dritt mhux id-dritt tiegħek, id-dritt ta' Malta. Jiġifieri dak kollu li f'Malta huwa liġi huwa dritt huwa obbligu in ġenerali, dritt oġġettiv ngħidulu biex skużawni qed inkun tekniku. Il-mument li issa daħlu di fil-liġi bħala eċċezzjoni, għalfej eċċezzjoni, u nispjega, u difiża, issa din hemm qiegħda, issa din trid tissodisfhom kollha u trid turi li ssodisfajthom. Qabel ma kienx hemm din għalfej gruppi abortisti, speċjalment nistgħu nsemmuhom fil-pubblika, Doctors for Choice pereżempju, qalu li din nispera mhux żbaljat, però jidher li huma qalu li din qar mis-sitwazzjoni qabel din liġi. Forsi kellhom parir legali. Tajjeb. Bis-sens li qallhom issa qiegħda hemm qabel ma kien hemm xejn. Qabel ma kien hemm xejn. U jista' jiddeċiedi mħallef jew maġistrat jagħti eċċezzjoni pereżempju f'ċertu każ. Illum ma jistax. Qabel kienet arma d-doppju talju. Min jgħid u skont ma qed tgħidilna int ma kien veru xejn. Kienet mossa politika. Min jgħid li qabel it-tobba ma kinux koperti, eċċetera. Però issa it-tobba fil-verità ġew limitati b'din. Eżatt. Qabel. Però huma koperti f'daw l-affarijiet li huma tajbin. Iva. Huma koperti. Dik iva. Però huma limitati x'jistgħu jagħmlu. U limitati l-avukati tagħhom. Hekk ried il-poplu Malti. Ekku. Issa jekk tiġi u punti ieħor fejn irridu nafsu naħseb il-Moviment Favur il-Ħajja huwa fuq min jinvestiga daw il-każijiet u il-professjoni medika nfisha bil-kunsilli tagħha il-pulizija, l-investigaturi. Irridu jkunu jafu daw l-affarijiet, irridu jidħlu fil-mediċina wkoll, irridu jkunu jafuhom bħal naf tal x'isimhom m'għandhomx economic crimes insejt li ma dawk ikunu jafu Financial crimes. Financial. Ikunu esperti f'dak l-ambitu. Eżatt, irridu jkunu jafu l-prattiċi mediċi kurrenti f'Malta. Il-pulizija għandha tabib. Sewwa. Però nimmaġina li il-Kummissarju tal-Pulizija jkollu bżonn pariri mediċi għandu minn fejn jażel minn ġewwa il-Kunsill ukoll. Jista' jkellem il-Kunsill Mediku, jista' jkellem is-Superintendent tas-Saħħa, jista' jkellem il-Ministru li huwa tabib. Li jista' jkellem speċjalista, il-kap tal-ginekoloġija pereżempju, u jieħu pariri minn għandu. Mela il-punt hawnhekk biex nagħlaq fuq din il-punt huwa li issa d-difiża hija dik. Issa ma tistax tmur il-qorti jkollok xi avukat penalista bravissimu jespandilek id-difiża għalfejn jiena m'iniex ċert minna di qed nitfaħħa jien l-opinjoni tiegħi. L-argument li tapplika l-dottrina tad-doppju effett biex inti toħroġ difiża għal kontra abort kien biex jolqot appuntu l-intenzjoni medika f'dak l-intervent. Biex inti tgħid ma kienx hemm l-intenzjoni neċessarja għal dak id-delitt tal-abort prokurat, dak punt importanti. U dak hemmhekk seta' mhux l-avukat difensur biss, il-ġudikant li ma tkunx xert kif jaħseb. Jgħidlek dagħmel żball miskin. Jgħidlek jibdew jgħidlek nibdew nillaxkaw il-liġi bil-ġurisprudenza biex dan ma nwaħlux niż għax għamlu dan l-intervent u hemmhekk kien hemm riskju vera li jibdew jillaxkaw u jdaħlu. Ma jistawx. Issa ma jistawx. Di l-liġi u anke d-dibattiti parlamentari mela kellek interventi min-naħa tal-gvern li huma sa ċertu punt l-iktar importanti ċarissimi favur il-ħajja u kontra l-abbużi li jista' jkun hemm il-proċedur. Mill-ewwel ġurnata, L-ewwel ġurnata l-Viċi Prim Ministru li huwa tabib, l-Onorevoli Dottor Fern, għal ċaru tont ukoll li jekk jista' jsalva ż-żewġ ħajjiet dak għandu jagħmel l-eċċezzjoni biss meta jmutu tnejn. Dak li jmu, forsi mhux eżatt, imma dak is-sens hemm kien. Jiġifieri di importanti issa għax din id-difiża hija dik
Di ma tistax toħroġ lil minna, mela minn fejn ħadd toħroġ. Nixtieq inkun naf minn fejn ħadd toħroġ. Jiena mhux ħanejt nisfida, imma jiġi avukat penalista u jgħid li din nista' noħorġu minn hawn minn hemm. Jiena dejjem ngħid, aqbdu każ konkret, jew ipotetiku fil-verità, għaddih mill-arbil ta' din. Jekk ma jgħaddix, għandek id-delitt tal-abort prokurat. U jekk isibu eċċezzjoni jgħidulna biha biex aħna nagħmlu l-pressjoni fuq il-parlamentari ħajjalqu dik ukoll. Jiena nixtieq ngħid ħaġa oħra wkoll. Għax kien hemm ċertu kritika għax jienu int pereżempju qed naqblu ma' din liġi li mhux eżattament bħal tal-akademiċi fil-bidu. L-akademiċi jiddispeċini għamilta fil-pubbliku kien fiha toqob kbar u ktibt fit-Times. Jiena ngħid il-verità. Jien ma tantx ikkunsidrajta dik. Però rajta bħala mossa. Tajba. Intenzjoni. Lele mhux f'dak is-sens, lele hija mossa politiko-legali tajba. Għalfejn? Għax tefgħu bomba fuq il-gvern li prattikament jekk ma jaċċettax dik il-proposta ikun qed jgħid jiena favur l-abort. Però kieku aċċetta. Però dak li għamel il-gvern wara aħjar minn dik. Ħafna aħjar. Kieku aċċetta dak li proponew huma u rejt eżempji fejn dak li jkun jista' jiżgiċċa. U difatti ektibt jien fit-Times. U mbagħad ħriġt dawk l-ideat li wieħed jista' jibni fuqhom u hekk naħseb ġara li għandek prinċipi li mbagħad dejjem tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq. U din liġi hekk tagħmel. Ekku. Jiena ma nafx. Jiena ħaġa oħra li nistgħu ngħidu għax lil mill-liġi u forsi mill-mediċina ma anke narrattiva politika. Politika mhux fis-sens tal-partiti politiċi. Jiena min qed jikkritika din liġi u jmur kontrija jiddispjaċina qed jagħmel żball kbir politikament. Min huwa pro-life. Iva minnu favur il-ħajja. L-ewwel net. Minnu favur il-mewt. Minnu abortista favur l-abort. Kontrija. Daw huma fl-istess linja jaħsbu li minn perspettiva differenti. L-intenzjoni oriġinali hija differenti. Ta' minnu favur l-abort fuq din liġi. Ir-riżultat x'se jkun? X'se tagħmel ma tagħmilx din liġi tħalli l-affarijiet kif l-ewwel net ma nafx x'akkju minn politiku għandu. Dal-gvern beda għandu maġġoranza stratosferika fil-Parlament. Il-gvern li kien hemm verament mala fede, għax imbagħad bir-rispett kollu ħan ikkritika anke l-oppożizzjoni hawn. Jekk vera kien hemm mala fede, minn uħud iva naħseb hemm meda, minn ċertu sezzjoni jridu l-abort. Però dak anke fil-Partit Nazzjonalista almenu sa ftit żbirilu żgur. Jekk vera kien hemm din il-mala fede xogħol l-intenzjoni li ndaħlu l-abort. Ma kienux se jagħmlu din. Però kellhom il-numri fil-Parlament biex jibqgħu għaddejjin bil-proposta oriġinali. Il-President qed iwaqafhom. Iva. Mhux hekk, però kellhom il-numri fil-Parlament ukoll. President kien fondamentali. Ekku. Ninżawlu l-kappell. Li m'għandix fuq, imma insomma. Imma kieku ried il-gvern kien jibqa' għaddej, il-President seta' jirreżisti. Forsi il-Prim Ministru ma rridx kriżi presidenzjali, però ma tix tiffirma vot fil-Parlament, neħħejtek u ndaħħal President ieħor. U jiffirma ħieli. Hemmhekk kellhom problema. Però fil-Partit Laburista hemm ukoll ħafna nies li huma kontra l-abort. Favur il-maġġoranza tagħhom fil-verità. Terzi tal-Maltin, il-maġġoranza tagħhom. U terz kważi kollu terz liħor huwa fl-eċċezzjonijiet biss. Jiġifieri. U minnu favur il-ħajja u qed jopponi din liġi, mhux jifhem lil dawk in-nies favur il-ħajja fil-Partit Laburista, Laburisti ġenwini, qed jagħmlilhom il-ħsara għax dawn flok permettejtilhom li jkollhom il-vittorja u tgħid saħħahom kontra l-abortisti fil-partit. Proset. Qed ittihom bis-sieq. Proset. Qed ittihom bis-sieq qed tgħidilhom kompliċi, ingann. Din il-liġi jien m'għandix liċken dubju li tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq fuq li tagħlaq u mingħajra għandek fetħa li tista' tiġi abbużata bil-liġi tal-każijiet. Jista' jkun hemm każ li persuna tagħmel xi ħaġa u tiġi difiża minn avukat tajjeb u jirbaħ dik il-kawża u jiftaħlek tieqa għal interventi li huma abortisti. Mela din tagħlaq. U allura naqbel ħafna magħha din il-liġi. U għal qed mod issa qegħdin fil-leġislatura kurrenti, ġifieri jiena
Mbagħad ħan nitkellmu ċar, mbagħad naqgħu għar-ridikolu jekk jiġi l-partit fil-gvern, pożizzjoni qas ħan ikkunsidra li jipprova joħroġ proposta favur l-abort issa, għax issa jiena li hija morbuta sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jekk jazzardaw issa jgħidu eventwali joħorġu bi proposta favur l-abort, il-problemi li se jkollhom huma. Da li ġara l-istess referendum tal-kaċċa fir-rebija. Jien m'iniex kaċċatur, m'iniex persuna li nkun li nkolli gost imur nispara fuq l-safar, però ovvjament il-kaċċaturi għandhom id-dritt li imorru għal-kaċċa. Bħal massajiet għandu dritt li jmur jistat. U jien nibża li kun hemm restrizzjonijiet żejda fuq il-kaċċa għax 4 tiem oħra nagħmlu l-istess restrizzjonijiet fuq is-sajd. Namlu l-4 tiem oħra nagħmlu l-istess restrizzjonijiet fuq l-animal husbandry li fuq il-bdiewa. Fuq dawn l-affarijiet. U r-raħħala. Ma nistax nitkellem għax għandi konflitt interess. Alright, mela jiena ħanitkellem jien biss. Mela jiena ħadd pjaċir meta l-poplu Malti irreġetta jiena votajt magħhom il-liġi li teskludi l-kaċċa fir-rebija għax kienet liġi partiġana lejn l-ambjentalisti. U din il-liġi issa m'hemmx referendum, però kieku sar referendum u jiena kieku għaddew il-liġi kif kienu se għaddu qabel kont se nkun parti minn grupp li se nsejħu għal dak ir-referendum. Kieku jsir referendum, il-gvern jaf u l-partit tal-oppożizzjoni jafu li l-maġġoranza kbira tal-Maltin jekk kienu kontra li titneħħa l-kaċċa fir-rebija ħafna iktar kontra din. U meta għadda dak il-referendum, maddix il-referendum ċewa tal-kaċċa tar-rebija, l-ambjentalisti ħadu daqqa u spiċċaw baxxew rashom għal diversi snin. U naħseb l-abortisti hekk għandhom jagħmlu, għandhom jaċċettaw id-demokrazija. Se jaqpaw jisfidaw jista' jkun mhux se ngħid se nuża l-kelma tweġġa mhux li xi ħadd jerfa' jdejh jew jinsulta jew da, però jekk huma jkomplu jisfidaw il-liġi, eventwalment tisfida l-liġi tispiċċa tiffaċċa l-konsegwenzi tal-liġi u din hija liġi kriminali. Ekku. U l-poplu hekk irid. Li mhux ninsew, li ma rridux ninsew, huwa l-iktar ħaġa ovvja minn din liġi u kif għaddiet. Hemm fil-Parlament kemm hu rappreżentattiv eċċetera, konsensus nazzjonali prattikament unanimu waħda biss ma ridix tivvota. Kontra l-abort. Apparentement. Kontra l-abort. Mela, min se sfida l-Parlament, min se sfida l-poplu Malti, min se sfida l-liġi, fl-aħħar mill-aħħar ħajtlef. Prattikament. Jiena m'għandix iżjed xi ngħid, naħseb issa. Hemm xi domandi? Waħda ta' Pierre, mela, qed jgħid di prinċipju l-abort daħal fil-liġi. Vera li daħal. Diġà rispondejna. Diġà rispondejna. Għandna ifhimni tabib again, minix ginekologu, minix ostetriku, però naqra ħafna u ma twelidx il-bieraħ u studjajt ħafna każijiet komplikati fil-mediċina. Dina tissodisfani kompletament. U għandna espert fil-liġi. Ma ngħiddux espert, però għandi l-preparazzjoni tiegħi. Mhux korrett dak li qed jgħid, bir-rispett kollu, provajt nispjegallu dik il-persuna partikolari, però ma rridux nifhmu. Jibqa' bl-opinjoni tiegħu. U aħna għandna l-opinjoni tagħna. Maġġoranza tal-Maltin għandhom l-opinjoni tagħhom. Li mhix l-istess. Ma nafx dik id-domanda kien għax tkompli fil-verità, xi su waqft. Sekonda, le nagħtu l-benefiċċju. Mela, għamlek jgħid vera illi daħal b'restrizzjonijiet imma daħal. Le. Il-liġi tal-abort ma nbidilx. U dan huwa din hija liġi fuq interventi mediċi. U l-interventi mediċi qegħdin għal komplikazzjonijiet ta' tqala. U din il-liġi tirristringi fuq li tirristringi kwalunkwe difiża kontra akkuża kriminali ta' tabib li jagħmel xi ħaġa imbarra minn dawk l-eċċezzjonijiet. U min qed jgħid hekk għax jaqra parti mill-liġi u jinterpreta mingħajr ma jara l-parti ta' qabel u ta' wara. U jinsa li hemm il-prattika kurrenti, jinsa li hemm neċessità u tiddetta, jinsa li hemm restrizzjonijiet fuq restrizzjonijiet oħrajn fuqhom
u qed jinsa wkoll li hemm id-dibattitu parlamentari b'dikjarazzjonijiet ċari mill-Prim Ministru, il-Viċi Prim Ministru u mbagħad anke l-membri l-oħrajn parlamentari li jinformaw kwalunkwe deċiżjoni fil-qorti. U qalu mhux tal-li qed jiżbalja, tal-li jekk titneħħa din il-liġi qed hemmhekk tinfetaħ it-tieqa għall-abuż. Tista' tiġi mbabsa lill-liġi. Il-liġi mhux miktuba. Sekonda, le, dak naf x'inhu, tista' tiġi mbabsa, tista' tiġi emendata din liġi. Żgur. Il-Parlament ħajibqa' jaħdem ta' u minn kien fil-Parlament da suppost jafu. Il-Parlament jibqa' dej jibqa' attiv. Ma tistax tgħid għax daħlet din liġi, dak argument bażwi ieħor. Ma tistax tgħid bir-rispett kollu lil min qed jagħmlu għax daħlet din liġi issa di jibqgħu jibnu fuqha. Le, għandek dikjarazzjonijiet fil-Parlament ċari u netti fejn qed jgħidulek wieħed mhux qed nilleġislaw favur l-abort. Daqaluh fil-Parlament. U jekk forsi ma nafdax il-politiku li jkun qed jgħidu, però bir-rispett kollu fil-qrati dak li qalu fil-Parlament ħajaraw mhux il-motivazzjoni u l-malafede li wieħed qed jassumi jew jippreżumi li għandu. Jiġifieri dik il-Parlament ħajibqa' attiv. Mela x'ħanejdu aħna li għax fil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza jew anke qabel wara li ġlidna mal-Franċiżi għamilna dikjarazzjoni dej diritti nset kif kienet it-titlu bit-Taljan kienet tal-Maltin li bil-rispett kollu l-imperjali Brittannixi għaddew minn fuq u għamlunna kolonja. Ma insomma, ma waħda minnhom kienet il-libertà reliġjuża. X'ħanejdu għax dakinhar qalu hekk ifisser neliminaw il-Kattoliċeżmu minn Malta? Għax daw argumenti bla sens. L-argument politiku biex inkompli fuq dan huwa dan. Il-moviment favur il-ħajja irid jibqa' gwardjan tal-ħajja, jibqa' dej, jibqa' attent. U jekk xi darba tiġi proposta parlamentari biex jemendaw il-liġi, dakinhar nattakka dik il-proposta. Mela ngħid għax ġibt li din liġi. Niżlu 25,000 nies fit-toroq. Mhux hekk biss, l-argument huwa mela din liġi ma tistax tinbidel, ekku. Għada fil-ħodu. Il-Kostituzzjoni tista' tinbidel. Il-Kostituzzjoni tista' tinbidel. Tista' tinbidel l-isem ta' Malta. Il-bandiera ta' Malta tista' tinbidel. Jistgħu inneħħu il-President u l-Parlament u nagħmlu r-re il-qoddim, u żgur li nistgħu. Jekk il-poplu hekk irid, ekku. Kemm hu politikament però fattibbli u konvenjenti li issa l-parlamentari kollha daw iridu jerġgħu joħorġu għall-elezzjoni. Unanimi. Daw iridu jerġgħu joħorġu għall-elezzjoni, ibidlu l-pożizzjoni u joħorġu favur l-abort. Kemm hija prattika, ma ninsewx il-Prim Ministru meta leħaq qalulu jekk Joseph Muscat joħroġ favur l-abort x'tagħmel int qal jien nopponih. Ekku hekk għamel. U hekk għamel. Eventualment, mux fil-bidu, pero eventualment hekk għamel. Iva, aħna rridu noqogħdu attenti li daw il-movimenti favur l-abort ma jeħdux ir-riħ fil-qluħ. Waħda mill-affarijiet li nistgħu nagħmlu pressjoni fuq il-gazzetti. Mela, jiena nitkellem ċar. Jien ma nixtieqx nattakka l-ġurnalisti, però ħanitkellem ċar. Jiena għamilt deċiżjoni finanzjarja, ġifieri jiena nista' nkun abbonat diversi gazzetti. Jiena d-deċiżjoni tiegħi li l-min insostni bil-business tiegħi bħala gazzetta, bħala website, donazzjonijiet, membership si tixtri gazzetta, nibbażajin fuq hekk dik il-gazzetta jiex veritira, jiex timxi b'mod fair maż-żewġ naħat, il-lemin u x-xelluk. Jiena meta nara gazzetta tiddemonizza, issa x-xelluk mhux qed nitkellem jien fuq l-estremisti, sew tax-xelluk u sew tal-lemin, għax jien ma noboċċ, però nistmerrom it-tnejn. Però li inti jkollok argument li xaqleb lej xelluk u jipprova jpoġġilek l-argumenti tax-xelluk bħala fatt u l-argumenti tal-lemin u qed ngħidu l-konservattivi, it-tradizzjonali, in-nazzjonalisti, all right? In-nies li jħobbu il-valuri reliġjużi tradizzjonali li pinġihom bħala jew medjevali jew bħala estremisti, jiena dik il-gazzetta website jew ieħor, jiena dika ma nsostnijiex. Jiena qed nitkellem issa personalment l-ewwel darba qed nagħmilha llum, għax jiena qed nara issa li qisu hemm xi gazzetti jridu jpoġġu li l-minoranza 7% favur l-estremiżmu li toqtol it-trabi fil-ġuf, għax dan huwa estremizmu fl-opinjoni tiegħi,
daw qed ipoġġuha bħala mainstream. Issu il-futur ta' Malta huwa dik il-narrattiva li nagħmlu kliniċi li jidħlu biex in-nies ikunu ċari għax kien hemm mar anke fil-gazzetti u fuq il-medja żewġ pilloli u tat-silma isu qed nieħdu 2 paracetamol għal ġieħ ta' ras. Li mbagħad inti titlef tarbija li inti kollok il-bleeding, jista' jkollok infezzjoni, kollok tmur l-isptar dak ma jgħidux minn barra l-perikli ta' dawn il-mediċini. Però l-abort li rridu huma oriġinarjament li ma kienx limitat bit-termini, qed nitkellmu daw iweldu li se tkun tarbija kważi formata. Anke mhux qed nitkellmu fil-mument tal-ħlas, anke diversi ġimgħat qabel. Li dina biex iwelduha biex ma jweġġawx il-mara, din it-tarbija titneħħa biċċiet minn ma nidħol fid-dettalji. Jiena li dika tkellimt anke kont anke aggressiv, ma tantx jiena bdejna nkun aggressiv fil-medja, jekk ma jkunx hemm raġuni speċifika. Jiena li that is butchery. Butchery. Għax literalment qed tagħmel bħalma għamlu fil-biċċerija. tqatta' biċċiet. Qed tqatta' biċċiet. It is butchery. It is an abomination, huwa barbarizmu. U min qed jiddefendiha di bħala dritt dak huwa barbarizmu. Huwa minoranza, anke naraw fil-kummenti fil-medja li dawn huma nies li dejjem qegħdin f'minoranza, u l-fatt li l-gazzetti poġġuhom ishom daw fuq l-istess livell ta' min irid isalva l-ħajjiet dawk li qed jitqattaw it-tfal fil-ġuf jitqattawhom fuq l-istess livell, jiddispeċini jiena dik il-ħsieb u dik in-narrattiva kompletament aljena għall maġġoranza tal-Maltin. U l-messaġġ għandu jitwassal li dawn il-ġurnalisti dawn il-gazzetti li isma' intom kull ma qed tagħmlu qed iddejqu lill-klijenti tagħkom. M'għandix nikkummenta diversament fuq dawn Jiena l-affarijiet. bħalma n-nies jafu nkun dirett ħafna, m'għandix problema nitkellem. Ekku, naħseb il-qatt il-punt hemmhekk. Ġifieri għandna qegħdin ngħidu. Li meta qegħdin jgħidu li tal-abort, daw qegħdin jagħmluha biex in-nies jibdew ibaxxu l-armi minn issa? Jiena naħseb tista' tkun iva wkoll jiġifieri. Però hemm element ta' clickbait ukoll naħseb jien. Sens tajt liġi tal-abort ħad tiġbed l-attenzjoni. Fil-verità, tista' tgħid li mhux din waħedha hija l-liġi tal-abort, dawk id-delitti li semmejt li ilhom hemm u ħajibqgħu hemm. Huma l-liġi tal-abort. Dik hija l-liġi dwar l-abort propja. Li jekk tagħmel abort Din daħlet magħha. Biex tillimita d-difiża. Biex tillimita d-difiża. Biex tirristringi fuq il-kelma eżatta biex tiddefinija. Li jekk morru lezzjoni tal-Latin ma biex nintefahmek imma tagħmel il-fruntiera għad-difiża tajjeb. Lesti? Naħseb. kemm tagħtu l-messaġġ. Rridu nagħmlu messaġġ finali. Ħanibda jiena il-messaġġ tiegħi huwa dan. Arfu araw il-liġi kif tapplika tajjeb. Arfu li tridu tassu issa kif ħatassess. Għax ejja ngħidwa kif inhi. Jiena ikolli nitfaħħa fuq it-tobba li l-maġġor parti tagħhom għandi fiduċja fihom, li huma jridu l-ewwel jassu fuq il-kollegi tagħhom, inkella x'se nagħmlu biex inwaqfu l-abbużi kontra l-liġi. Mhux il-liġi nfisha qed tagħmilhom. Jekk jisiru l-abbużi, hemm reat kriminali, delitt. Jiġifieri reat kriminali serju jew gravi. X'ħanamlu ħanitfgħu gwardja fis-sali operatorji fuq it-tobba u dil-gwardja tkun tabib ukoll biex tifhem x'inhu ma jagħmlu. U jgħidlu qafhem għax ħadd tikser il-liġi? Ma nistgħux. Mela aħna rridu nassu. Jiena tajt forsi żewġ eżempji. Wieħed taħt l-dwar is-saħħa fejn jistgħu forsi wieħed jistudja jistgħu x'isir, però naħseb diġà qegħdin hemm fil-verità. Jistgħu x'isiru xi interventi, xi standards, xi regolamenti fil-verità tajt il-liġi jidirli. Tnejn fuq l-aspett tal-investigazzjoni u l-prosekuzzjoni tar-reati. Hemmhekk irid ikollok nies preparati wkoll. Jiġifieri u dil-liġi jekk batitilna xi ħaġa, batitilna l-messaġġ kif tgħid mingħajr ma nuża kliem daqsxejn tiddiħħak ġbina
issa fuq din liġi mexxi b'serjetà. Issa il-konsensus nazzjonali hu tħallix li jsiru l-abbużi għax il-poplu Malti kif rappreżentat fil-Parlament u anke fit-toroq l-istragrandi maġġoranza tal-poplu Malti huwa favur il-ħajja u magħna innoċenti fil-ġuf ukoll. Jiena nirringrazzja l-kulħadd u tal-li segwejtu min qed isegwi bħalissa minn se jara eventwalment u nixtieq nirringrazzja l-Idrik għax tallimt ħafna minn għandu u ovvjament jien m'iniex avukat u jien nista' nipprova ninterpreta liġi mill-lingwa stess ma jkollix it-talim li għandu u allura kien tajnuna kbir għalija biex jiena nifhem l-implikazzjoni ta' din il-liġi. Jiena naħseb se jintuftit ukoll minn l-aspett mediku, ġifieri. U nirringrazzakom tal-ħin tagħkom u nirringrazzja lilek tal-li parteċipajtu l-PM News li. Jiena nirringrazzja l-kulħadd ukoll biex ma taħsbux li ma nirringrazzjakomx, nirringrazzja lill PM News hawnhekk hawn il-persuna ta' Mario u jien ukoll nitgħallem ħafna minn għandek dwar l-aspetti mediċi. Iktar milli nitgħallem nikkonfermax nista' nassigurak li ma niftakar xejn dwar dak li għad medikament. Però l-liġi iva. Is-sera tat-tajba. Sera tat-tajba.